Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Matul l-10 sin li jmiss il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma se tkun qed twettaq bosta proġetti b'investiment ta' aktar minn 310 miljun euro. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Mirjam Dalli u l-Kap Eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Kalċirja waqt sessjoni ta' informazzjoni mal-ġurnalisti hekk kif ingħataw id-dettalji dwar il-Pjan Nazzjonali ta' Investiment fl-Infrastruttura tal-Ilma għal pajjiżna. Fl-Uffiċċju tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma ġie spjegat kif lan ta' dan il-pjan u li jkompli jiġi offrut l-aqwa servizz lill konsumaturi filwaqt li jsir it-twettiq ta' diversi miżuri biex il-provista tal-ilma u l-infrastruttura jilqgħu għad tkabbir fid-domanda filwaqt li l-konsumaturi tassew igawdu mill-livell ogħla fil-kwalità tas-servizz. Fil-fatt il-pjan se jkun qed jara li jindirizza sfidi bħall iskarsezza tal-ilma, it-tibdil fil-klima u l-ħtieġa li drenaġġ jiġi immaniġġjat b'mod effiċjenti. Il-pjan jistabbilixxi wkoll qafas strateġiku għall-investiment fil-produzzjoni u d-distribuzzjoni tal-ilma u trattament ta' drenaġġ. Uħud mill-miżuri se jittieħdu bħala parti minn dan il-pjan jinkludu żieda fil-produzzjoni u t-tisħiħ tan-netwerk ta' New Water b'investiment ta' aktar minn 40 miljun euro. Rinnovar ta' ġibjuni bħal tal-Fiddien u ta' Ċenċ b'investiment ta' 2 miljuni u nofs euro. Konnessjonijiet ġodda ma' ġibjuni Fawdex b'investiment ta' 1,200,000 euro. 100 kilometru ta' titjib fin-netwerk tal-ilma f'lokalitajiet bħal Flerdeli, Ħararaw u Pembroke b'investiment tal-fuq minn 40 miljun euro. Titjib f'impjanti ta' reverse osmosis b'investiment ta' 33 miljun euro u investiment ta' 14 miljun euro għal tamir ġdid fl-impjanti għat-trattament ta' dranaġġ fost ħafna oħrajn. Brabta ma' dan il-pjan fuq medda ta' xahar snin il-Ministru Dalli sostniet li l-pjan il-ġdid jilqa' żieda fid-domanda ta' din ir-riżorsa mill-popolazzjoni u l-ekonomija. Qegħdin nippjanaw bil-qudiem biex fl-10 snin li ġejjin nagħmlu dawk il-proġetti li verament jistgħu jaċċertaw is-sostenibilità tal-produzzjoni tal-ilma fil-pajjiż u anke ta' trattament ta' drenaġġ. Qegħdin naraw li ninvestu wkoll ferm aktar f'dawk il-proġetti li jistgħu jindirizzaw sfidi li jkollu l-pajjiż bħalmija pereżempju l-isfida tat-tibdil fil-klima. Il-Ministru Dalli sostniet ukoll li hemm investiment qawwi favur aktar ġenerazzjoni tal-ilma tal-pjan u li jmur 8 feet ma' Green Paper li tnediet ftit żmien ilu favur aktar sostenibilità f'dan il-qasam. Għandna investiment pjuttost qawwi wkoll fejn tidħol produzzjoni ta' New Water għaliex qegħdin naraw li dan huwa tip ta' ilma li qed jgħin lill-bdiewa tagħna u li tajjeb nifirxuh ferm aktar mal-pajjiż. Tħabbar ukoll kif bħala parti minn dan il-proġett se jsir investiment tal-fuq minn 20 miljun euro fi proġett ta' microtunneling f'diversi lokalitajiet fosthom il-Marsa, San Pawl il-Baħar, ir-Rabat Għawdex u Żejtun. Filwaqt li f'Birzebbuġa il-korporazzjoni qed tippjana investiment tal-fuq minn 2 miljun euro biex ittejjeb in-netwerk. Se jsir ukoll titjib ieħor fl-impjanti ta' trattament ta' dranaġġ b'investiment tal-fuq minn 20 miljun euro. Brabta ma' dan il-Kap Eżekuttiv Kalċirja spjega li l-korporazzjoni tinsab f'mument kruċjali fl-immaniġġjar ta' riżorsi tal-ilma u għalhekk dan il-pjan u xhieda tal-mod proattiv u dedikazzjoni biex jiġi żgurat l-ogħla standards ta' kwalità u servizz tal-ilma.